Sa minn meta fuq il-gżira tfaċċat l-qdem ġibilta u fuq artna beda jammar l-ewwel intu umanità. Dem kellna poplu biżel il-limoni b'ħiliet sinkaw ħadem bl-akbar qaqal biex akkwista l-kisbiet. Ġen smmexxi bil-ikbar qaqal minn Maltin b'kuraġġ ta' sur li tawħinhom u saħħithom sabiex li nagħmlu nur minn pajjiż fih dan kolonja lil nataw il-libertà u ġabuna indipendenti tawna ċens b'identità. Inselmulkom bil-ħ qalbna lejkom aħna mitjudin intom dejjem biss il-kontur tal-Maltin u tal-Awċin. Inselmulkom Prim Ministri, Presidenti ta' kull żmien bil-wirtakom dan pajjiżna ħafna aħjar milli qatt kien. Kemm batejtu għall-prinċipji waqt wemmu li mintu fih, issa klimkom għadu jidwi u sallu ma tax marir. Il-pajjiżna tant ħabbejtu biex ġibtu lek il-qudiem, tajtu xhieda l-kol ħajjitkom u bil-fatti mhux bil-kliem. Fil-viżjoni illi kelkom ma qtajtu għalkom xejn u llum biċċna ilfu nimxu ta' Maltin u Ewropej. Inwedukom jiġri x'jiġri lil qudiem nibqgħu mexjin u li bil-memorja tagħkom nibqgħu dejjem maqudin. Inselmulkom